Għall-maġġoranza tal-Maltin, il-karozza tagħhom hija biss vettura biex jivvjaġġaw. Iżda l-persuni oħra, il-karozza hija għodda li bija jagħtu spettaklu. Fost dawn in-nies hemm Clint Tabela, wieħed mill-4 membri ta' Team Maximum Lock, tim ta' Maltin passjoni għal stunt driving. Huwa tkellem ma' dan l-istazzjon fejn spjega kif l-istorja ta' dan it-tim bdiet meta hu tnejn minn sħabu kienu qed jaraw spettaklu ta' dan it-tip f'Malta. Hawn huma tkellmu fuq din il-ħolma li dejjem kellhom biex jaqdu tim. U wara l-ewwel spettaklu li jagħmlu f'Malta, iddeċidew li jtellaw video tal-spettaklu fuq YouTube. Minn hemm Abela qal li l-vjaġġ tagħhom kien bħal wieħed tal-films. Għamilna video li tellajnieh fuq YouTube, l-ewwel darba, l-ewwel video li tellajna, u ġejna kuntattjati minn trakka ġewwa l-Ingilterra biex nagħmlu l-ewwel event hemmhekk. L-ewwel event kien partikolari ħafna għax ovvjament ma konniex preparati kif aħna preparati llum. Issa llum il-ġurnata għandna 11-il sena insuqu flimkien. Clint spjega kif hu minn dejjem kien persuna introvert, iżda stqar li meta jkun wara l-isteering waqt spettaklu, id-dinja tieqaf u jiffoka biss fuq dak li hemm qudiemu. Literalment nafsu l-gass, tinsa l-biża, tinsa l-ħsibijiet kollha u tikkonċentra fuq ix-show. U morna fejn morna, ningrazzjaw il-bambin, dejjem morna tajjeb ħafna. U għalilna kif is-sena l-oħra, minkejja ċirkostanzi uniċi li għaddiet minnhom id-dinja, it-tim xorta waħda rnexxielu jtella spettaklu uniku fejn jarawhom kien hemm 60,000 spettatur. Ġo dan ix-show ikun hemm live action arena li hija ssir indoor, jiġifieri ġo letteralment dawl artifiċjali ftit dawl, jiġifieri diffiċli ħafna biex jisuq ġo fiha. U diffiċli ħafna biex tiġi invitat u tagħmel show hemm ġew, jiġifieri kien ta' prestiġju kbir. Però għamilniha dana sar fil-2020, għamilna 12-il show u f'kull show kien hemm 5,000 ruħ spettatur ukoll u morna tajjeb ħafna. Tenna li wara dan l-ispettaklu t-tim kiber persuna oħra biex issa jikkonsisti f'erba' xufiera u karozzi. Clint tagħlaq b'appell lil kull min għandu ħolma li forsi tidher wisq kbira. Min forsi qed jarana hemm barra nissuġġerilu li ma jaqta' qalbu qatt dina kienet xi ħaġa far-fetched li għamilna, ġifieri li għadna tim biex xi darba nagħmlu shows barra minn Malta, ġifieri kienet diffiċli ħafna, però meta tippersisti tasal.